għax jemmen li l-persuna għandha tkun fiċ-ċentru tal-politika, gvern ġdid nazzjonalista se jkun qed jagħti każ l-ekonomija tal-individwu daqskemm l-ekonomija tal-pajjiż. Dan fid-dawl tal-isfidi dejjem jikbru li qed iġġib magħha l-għoli tal-ħajja għall-anzjani daqskemm għaż-żgħażagħ. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grieg waqt intervista telefonika fuq Net FM. Gvern li jippretendi li l-ekonomija timxi l-qoddim irid jiftakar li barra l-ekonomija tal-pajjiż hemm l-ekonomija tal-individwu. U jien kellim diġà ċar fuq dan li gvern immexxi minni irid ikun gvern illi jagħti każ tassew il-bżonnijiet fl-ekonomija tal-persuna individwali. Matula kienu trattati diversi temi fosthom il-ħtieġa li l-pajjiż jara li anke min ikun qed jiskonta xi sentenza fil-ħabs ikollu d-dinjità li tixraqlu. Dan kif qed nisimgħu b'aktar stejjer li juru kemm qed isir dejjem aktar importanti li għandha tfittex issir ir-riforma meħtieġa f'din il-faċilità. Għalija il-bniedem fiċ-ċentru tal-politika huwa anke inti il-persuna li bħalissa qiegħda fil-ħabs tiskonta sentenza. Intu kol ħaqek dinjità. Intervistat minn Gabriel Mikallef, Bernard Grieg fakkar kif għaxu proattiv il-Partit Nazzjonalista ħareġ bi proposti biex titjib is-sitwazzjoni fil-ħabs. Bekk il-priġunier ikun jista' jiskonta s-sentenza tiegħu u jkun riformat fil-waqt li s-soċjetà serraħ rasa li min jiżbalja jista' jirriabilita ruħu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li minnaħa l-oħra għandna lill-Prim Ministru li qed jażel l-interess tal-ħbieb aktar mill-interessi nazzjonali u dan fost l-oħrajn billi ma jistax jieħu pożizzjoni fil-konfront tal-predeċessur tiegħu Joseph Muscat daqskemm ta' pedin fil-gvern ta' Muscat bħal Edward Zammit Lewis mhux tabxejn li qed jagħmel minn kollox biex jibqa' jaġixxi ta' kontinwità għal Joseph Muscat. Robert Abela ma jeffordjax illi ineħħi jew jattakka xi pedina importanti illi kienet teżisti fi żmien Joseph Muscat jew xi ħabib ta' Joseph Muscat. Robert Abela jaf għaliex spiċċa Prim Ministru, jaf kif spiċċa Prim Ministru u ma jeffordjax illi jipprova jċaqlaq xi ġebla mit-torri illi poġġietu Prim Ministru. Dwar l-ex Prim Ministru, Bernard Grieg qal li aktar ma jgħaddi żmien aktar qed joħroġ ċar kemm l-istorja tat raġun lil Partit Nazzjonalista li ilu jikkritika l-politika ta' Muscat sa minn qabel ma ġie elett bħala Prim Ministru. Bernard Grieg ċaħat li kellu kopja tar-rapport tal-inkjesta dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia qabel ma dan kien ippubblikat kif allega l-ex Prim Ministru. Kompla li Robert Abela m'għandux għażla oħra ħlif li jibqa' jipproteġi lil Muscat u sħabu kif ukoll li kemm idum jagħmel dan u ma se jibqgħu mażraq Mahon u Malta. Dan meta Abela għadu ma femx li minn meta jisem il-politiċi laburisti ħarġu fil-Panama Papers tkissret ir-reputazzjoni ta' pajjiżna u għal dan jaħtu biss il-gvern ta' Muscat u l-kontinwità ta' Abela. Illum li Joseph Muscat m'għadux Prim Ministru uffiċjalment għandek lil Robert Abela li qiegħed jagħmel minn kollox biex jibqa' bil-kontinwità ta' Joseph Muscat, biex jibqa' jipproteġihom kollha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-bord li nħoloq riċentement fil-partit biex ikunu indirizzati l-inġustizzi li saru fil-passat kif ukoll dwar l-isfidi li qed iġib miegħu it-tibdil fil-klima fejn qal li hu importanti li nħarsu lejn din is-sitwazzjoni b'mod realistiku. U għalhekk li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed itella konferenza nazzjonali li tara li dawn l-isfidi ikunu indirizzati millum. Dan meta għandna gvern li b'mod evidenti mhux jieħu din is-sitwazzjoni bis-serjetà li jixirqilha. U dwar l-intenzjoni tal-gvern li jitfa' marina privata fil-bajja pittoreska ta' Marsa Scala, Bernard Grieg qal li fil-waqt li jaqbel il-pajjiż ikompli jiżviluppa u jimxi l-qudiem dan m'għandux isir għad-danni tal-individwu. U għalhekk uħoss li dan il-proġett partikolari m'għandux isir u minflok naraw li dawn il-postijiet jibqgħu jiġu konservati ħalli jitgawdew minn kulħadd.